Il-backbencher tal-Labor Alex Muscat ħarab għal kollox milli jwieġeb jekk hux se jkun qed jieħu l-parir ta' Manuel Kuxkiri u jappoġġja lill-eks Prim Ministru Joseph Muscat billi jinżel quddiem il-qorti. Waqt konferenza tal-aħbarijiet fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista, Netnews staqsa lill-backbencher Laburista jekk hux se jkun preżenti quddiem il-qorti fil-jum illi fih l-eks Prim Ministru Joseph Muscat se jkun qed jitressaq b'akkużi serji ta' frodi, ħasil ta' flus u miżappropriazzjoni fost l-oħrajn. B'Alex Muscat jażel illi jaħrab għal kollox milli jwieġeb il-mistoqsija fil-waqt illi jappella l-kalma. Ir-risposta tibqa' il-kalma, inħallu l-istituzzjoni jagħmlu xogħolhom. Joseph Muscat se jitressaq il-qorti akkużat bi frodi u ħasil ta' flus fost l-oħrajn wara li ġiet konkluża l-inkjesta Vitals dwar id-dil tal-isptarijiet. Dil illi ħarġu għalih miljuni kbar kemm mill-gvern ta' Muscat u anke mill-gvern attwali ta' Robert Abela. Akkużati ma' Joseph Muscat hemm ukoll l-eks deputat Prim Ministru Chris Fearn, il-Gvernatur tal-Bank Ċentrali Edward Cicluna illi għadu sa issa l-kollox siket dwar l-akkużi fil-konfront tiegħu flimkien ma' lit il-leminija ta' Joseph Muscat, Keith Schembri u Konrad Mizzi. Dawn flimkien ma' lista twila ta' personaġġi assoċjati mal-Labor illi kollha jinsabu implikati f'dan l-iskandlu.